is a blatry Seien yo jay Nesta banole mirne nefsi Mandi shein Kif tchal tam jew Itrog ik pkew in hos nisew Ashba au barra u halay tom yistanew Nesapher am forsi ferhan Ashil mafraia il fean Uya hasra kiku After treta et mara Nai som nev som har flem kin Och nu tjena tognes min Et efter treta et mara Fabrizio, din hija kanzunetta illi fil-fatt smajnik tkanta ftitta li Milu fuq Xarabank. Hija kanzunetta illi toġobni ħafna il-mużika li ktibtu. Jiena fim kima Noel Voice. Inti u Noel illi ritnajt illi inti u Noel tamlu tim ta' U din propjament ktibtu għab l-Inglis. Eżatt. Un bab lajnuna ta' Peppi. Peppi għazzo pardi kiteb il-klim. Eżatt. U l-klim vera, għaxina naf li Peppi musi għot jgħid fuq għabxara banka jħossu forsi ftit. Ija, eżatt il-filosofija u kol tal-programm li nitalmu għana għan id-wek. Eku, u nishti li għalija dinja wahda mill-izbaħ kanzunet li għandak inti najt il-verita, toġobni immens, toġobni u kollax bil-Malti. U l-klim taħħa nishti illi n-nis jifmuħom, ġifiri dir-kanzunetta, jisimaw l-klim, għax fija tifsira kbira. Eżatt, importanti ovvjament li nfakru kol għal dakin arta Xarabank fejn għan jinġabru. Xarabank fil-29 ta' Mejju fil-fat se jkunu għet jinġabru il-flus għal nis illi kellhom problema ta' drogi u naturalment għedin jirranġon nġibru flus għal Caritas illi hija importanti ħafna nejnu l-dawn nis. Fabrizio jaf xiġifiri għadda minna u bis-saħħa ta' ħafna nies u bis-saħħa tiegħu ta' kemm inġielet u għali għal-ħaġa għax inti l-ammer. Fabrizio llum jagħtaw hekk suċċess kbir u aħna nagħdu pjaċir. Ningrazzjak. Grazzi Fab. Mela ma ninsewx il-29 ta' Mejju. Eżatt. Xarabank.
Grazzi u prozet, Fab. Ciao. Grazzi. Isma Fab, karozzi u muturi? Karozzi. Karozzi, all right. Che sirci erba? Karozzi.